tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kompla l-kumplament tal-ġurnata billi żar Ħal Kirkop fejn għal-jum tal-ħadd fir-raħal kien hemm Rkotta Fest. Filwaqt li ltaqa' mal-bejja tal-ikel kellu l-opportunità li jdu ikel magħmul mir-rikotta fosthom il-ġbejniet Maltin. Bla dubju ta' xejn, ir-Rkotta Fest kienet ikkaratterizzata minn ikel kollu magħmul mir-rikotta, fosthom assatati u kannoli. Fit-toroq tar-raħal kien hemm armat park fejn kien hemm ukoll numru ta' għannejja li taw xejra iktar tradizzjonali. Adrian Delia mar ukoll fl-uffiċċji tal-Kunsill Lokali tal-istess raħal fejn iddawwar fl-uffiċċji fl-istess bini hekk kif kien hemm esebizzjoni ta' pitturi tal-artist Clint Grek. Il-pitturi kienu jinkludu veduti mill-isbaħ ta' postijiet f'Malta u Għawdex.